13 il-dipartiment tal-gvern minn ministeri differenti se jibdew jaħdmu bir-remote working matul dan ix-xahar. Dan tħabbar mis-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajer waqt konferenza tal-aħbarijiet li fija ta' dettalji dwar it-tranzizzjoni tas-servizz pubbliku għal remote working. Il-Kap taċ-Ċivil spjega kif il-Gvern beda jistħareġ din il-policy sa minn qabel il-pandemija bilan li din twassal għal bilanċ bejn il-ħajja privata u x-xogħol. U għatenna kif fost oħrajn dan l-istħarriġ akademiku innota l-bżonn ta' spazji minn fejn issir ir-remote working. Konna għadna li sal-aħħar ta' din is-sena sellestu 15 fil-fatt l-estajnihom qabel iż-żmien diġà bdew jaħdmu ir-remote workspaces u 50 xhur oħra intellawhom b'disa oħra mbagħad nirduppjaw it-total biex ikollna kemm jista' jkun workspaces. Huwa spjega wkoll kif fil-bidu ta' dan ix-xahar beda proċess ta' tranzizzjoni ta' 18-il xahar biex issir il-qabża mis-sistema tat teleworking eżistenti għal remote working. Għall-ewwel darba f'pajjiżna din il-policy se tħaddan ukoll ir-right to disconnect. L-uffiċjal tal-informazzjoni Jonathan Ġerada spjega li hemm maġġeġġ avvanzat li jagħti aċċess u sigurtà lil dawk kollha li jażlu jaħdmu b'mod remot. Dan id-device huwa il-ċavetta li tkun tista' tiftaħ daw is-servizzi kollha b'mod sikur. Dad-device ħajnata lil kull remote worker u remote worker finalment ħajużah kif għedna biex literalment imur fejn il-printer bih u toħroġ il-karta li kellu bżonn jipprintja.